tal-pensjonanti tal l-ewenet jena l-Union nħossa parti minn moviment. Kienet l-Union u l-lumet nħu pjaċi nara. ħafna minn dawk il-membri li kont naf jena li ħdent magħhom meta kont segretarju tal-Union li qed jiffurmaw parti mill-laqda tal-pensjonanti tal-Generic Union li ħadmet ħafna, għadha taħdem ħafna. Jena bħala ġieli ikolli ħafna laqat ma' nies li jiġu biex ikollhom il-problemi. Nintaqa' ma' sieħbi, Tony Zarb, ikollhom problemi li għali għal biex issolvihom ikunu forsi ħfief imma dak li jiġi jitlobhom hija xi ħaġa li għadinqas se jsib spalla. Min jista' jgħinu u dana l-ispalla jsiba fil-Generic Union. Meta kien jħaddiem jsiba fit-taqsimiet li jkun u llum għandu laqda tal-pensjonanti li magħmula min-nies li kienu fl-Union jifmu l-ħaddiema, jifmu l-weġat tal-ħaddiema u l-anzjani li jiġu biex mhux biex jinqdew biss, immanka biex ikollhom problemi li jkun qed jiffaċċawhom kemm finanzjarji. U kemm ġieli jkunu anka affarijiet personali u qed isibu l-għajnuna tagħhom kollha. Ta' dan jiena nirringrazzja il dawk il-membri li hemm fil-kumitat illi ħadmu, ħafna minnhom ilhom ħafna fil-kumitat, hemm il-ġodda li nawguralhom u nispera illi l-ħaddiema, speċjalment dawk li kienu membri antiki fil-Generic Union u llum forsi jaqas jafu li qed isti din l-għaqda li taħdem ħafna għal ħaddiema, nagħmilhom appell biex jissieħbu fl-laqda tal-pensjonanti tal-Generic Union li ħadmet għadha taħdem biex il-ħaddiem, speċjalment il-pensjonant imur il-qoddim. Jien nawguralhom kif ġajet, il-bambini tiegħhom l-għajnuna tagħhom li għandhom bżonn għaliex ix-xogħol li qed jagħmlu daw volontiera kollha daw qas jitħarsu, anzi ġieli joħorġu flus mitbut biex jgħinu l-isħabna il-ħaddiema li jiġu bżonnhom. Dina ma nintixxi ngħid li dan ix-xogħol li qed jagħmlu huwa xogħol kbir, xogħol li jaħdmuh fil-kwiet, xogħol li jinħadem li ħafna minnhom qas ikunu jafu, imma l-frott tiegħu joħroġ speċjalment meta jiġi l-gvern biex jagħmel il-budget tiegħu li jirrigwardja lil ħaddiema pensjonanti.